tħabbar pjantazzjoni biex il-fondi Ewropej għal pajjiżna ma jonqsux wara s-sena 2020. Waqt forum li tratta l-fondi Ewropej, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia saħaq li minħabba bosta sfidi li l-Kummissjoni Ewropea se taffaċċja, il-budget għal wara s-sena 2020 juri li jista' jkun hemm xi tnaqqis fil-fondi ta' koeżjoni. Dr. Farrugia qal li bħalissa għaddejjin bosta negozjati biex it-tnaqqis ikun wieħed minimu. Fost dawn l-isfidi semma l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea li se tħalli nuqqas ta' 13 biljun euro fil-Fond Ewropew. Sfidi ġodda għandek l-sfidi tad-difiża, sigurtà u migrazzjoni. Dawn kollha flimkien ma' sfidi ġodda bħalma pereżempju l-fattur ta' EU value added jew iktar saħħa fuq riformi, l-an tiegħi, l-an tal-Gvern huwa illi il-poplu Malti, il-familji Malti mawċin wara l-2020 ikomplu jgawdu mill-fondi Ewropej f'dak li huma fondi ta' infrastruttura, fondi għal taħriġ, fondi għal riċerka biex il-poplu Malti biex l-ekonomija Maltija tkompli timxi l-qudiem u nsostnu tkabbir ekonomiku li ksibna fl-aħħar żminijiet. Spjega li l-fondi diretti lil privat jistgħu jagħmlu tajjeb tnaqqis fil-fondi ta' koeżjoni. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia spjega x'se jkun l-ewwel punt tal-pjan ta' azzjoni li jipprepara lil pajjiżna għal dan it-tibdil. Biex pajjiżna jkompli jikber u nsostnu tkabbir ekonomiku li ksibna fl-aħħar żminijiet anke permezz ta' fondi Ewropej. Jien llum ħabbart 3-point action plan. Fl-ewwel stadju unit ġdid li jfoka direttament fuq fondi diretti. U allura lan illi konna tim speċjalizzat illi anki bħalissa jinnegozja mal-Kummissjoni biex pajjiżna jkun u jkollu aċċess għal programmi kollha immexxijin b'fondi diretti. Il-pjan jissokta bi studju dwar xtarif hawn mill-privat fuq fondi li jistgħu jiġu aċċessati mis-settur tagħhom. It-tielet punt se jkun stadju ieħor li se juri li huma huma l-iktar programmi adattati għal pajjiżna. Dan għaliex fi kliem is-Segretarju Parlamentari jekk pajjiżna jaraf li huma l-programmi speċjalizzati li pajjiżna jista' jidħol fihom, Malta tista' tkun pjoniera f'numru minnhom.